Is-settur tas-sajt għandu jingħata aktar priorità f'pajjiżna u għalhekk għandna l-obbligu li nsaħħu l-operat tas-sajjieda. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif it-tlieta filgħodu il-Partit Nazzjonalista kompla bil-ħidma konsultattiva tiegħu bilan li jkompli jisma' lis-setturi vari u lil-ħaddiema li operaw f'dawn l-oqsma. Waqt din il-laqgħa mal-Koperattiva tas-sajt ġie spjegat li s-sajjieda professjonali dejjem qegħdin jonqsu bis-sajjieda stess qajmu tħassib dwar il-fatt li s-sena tas-sajt jaf tintilef darba għal dejjem. Dan fil-waqt li sostnew kif il-gvern mhuwiex qed jiddiskuti mas-sajjieda bil-menti tagħhom qed jispiċċaw jaqgħu fuq widnejn torox. Fost l-oħrajn intqal li f'Marzu li għadda l-Koperattiva tas-sajt għaddiet numru ta' kriterji l-Ministeru brabta ma' liċenzjar tat-ton bilan li jonqsu l-abbużi. Iżda sal-lum il-ġurnata għadhom bla risposta dwar dan. Is-sajjieda qalu wkoll il-multi relatati mas-sajt huma ħoros speċjalment ta' bil-kemm qed jingħataw għajnuna sabiex ikunu jistgħu joperaw. Min-naħa tiegħu f'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li jsiru dawn il-laqat mal-kooperattivi. Mas-sajjieda, mal-kooperattiva tas-sajjieda stajna nisimgħu dak li qiegħed itellifhom ifixkilhom u allura kif nistgħu nkomplu bħala partit intejbu l-politika tagħna biex nindirizzaw l-issues illi qegħdin jeffettwaw malina. S-sajt huwa settur importanti għalina. S-sajt għandu priorità kbira kif għandu wkoll priorità il-bidja f'pajjiżna, ix-xogħol li jagħmlu ir-raħala li mhumiex biss setturi huma setturi indispensabbli għal pajjiżna fejn naraw mhux biss li għandna ħaddiema li għandna sena li għandna wkoll parti mill-pjan mill-politika tagħna għas-sigurtà tal-ikel f'pajjiżna. Preżenti għal din iż-żjara mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Tony Bezzina kif ukoll il-Whip Robert Kutajjar.